Il-mewt, kelma li ġġib biss memorji korroħ ta' dik il-persuna li tant kienet għażiża għalina u li llum ma deċiżjet magħna. Iżda minkejja li l-istorja ta' kull persuna hija mistura, it-tmim tagħha huwa wieħed universali. Kull min jitwieled irid imut u jingħata l-misjeħ ta' dejjem. Dan il-jum huwa wieħed li matulu l-insara Maltin jiftakru fil-mejtin tagħhom, meluf ta' Maltin jħonquq iċ-ċimiterji bukkat tal-fjuri l-ġmil tiegħu biex isellmu lil dawk l-għażiż li m'għadhomx magħna. Jum li fih l-insara jitolbu għal irwieħ kollha bis-sinjal tal-fidi u bit-tama tal-qawmien mill-imwiet biex bi-ħnien ta' Alla jitnatfu minn kull dnub. Iżda it-tislima li tingħata f'dan il-jum ma kienx l-istess f'dari, kif spjegana l-istoriku Mario Coleiro. L-lum huwa lajt tal-irwieħ, l-ewwel u t-tieni ta' Novembru, l-ewwel ta' Novembru hija l-festa tal-qaddisin kollha, it-tieni ta' Novembru hija dik li ngħidula lajt tal-irwieħ, allura dak li jkun ix-xahar tal-irwieħ jiftakar fil-mejtin tiegħu u llum il-ġurna bħallum fil-passat kienu jisimgħu tliet qoddisiet tal-irwieħ ukoll. Fil-passat il-mejtin kienu jinżifru fil-knejjes. Dan biex kemm jista' jkun il-persuna tkun qrib id-dar ta' Alla. Kien iċ-ċimiterju tal-Addolorata l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'Malta li kien ċimiterju nazzjonali li bl-isfond tas-siġa taċ-ċipress u Prinjol flimkien ma' numru ta' monumenti huwa meqjus bħala wieħed mill-isbaħ f'pajjiżna. Mela dan bħala ċimiterju beda jinbena fl-1862 u kien lest fl-1868. L-ewwel difna saret ftit wara, ġifieri fl-1871. U kien imbena fi żmien l-Ingliżi. L-arkitett tiegħu huwa Luigi Galizia u pratikament għamel stil neogotiku li huwa wieħed mill-isbaħ ċimiterji. Dak iż-żmien kien kważi nofs li llum, għax fi snin 70 tas-seklu ieħor kien tkabbar għad-daqs li għandu llum il-ġurnata. Iżda kien tliet snin wara li nfetaħ li fih indefnet l-ewwel persuna, tellaba mostija bl-isem ta' Anna Magro. Dan hekk kif ma kien ħadd li mar għall-katavru tagħha u l-awtoritajiet ħadu l-okkażjoni li jitfnuha fiċ-ċimiterju tal-Istat. Difna li kienet segwita minn oħrajn biex sal-lum il-ġurnata intifnu aktar minn 300,000 ruf dan il-ċimiterju. Irridu nżommu f'moħħna li qabel it-tfin kien isir fil-knejjes. Allura dak li jkun sakemm indrat li ma jibqgħux jitnu fil-knejjes bdew jitnu fiċ-ċimiterji kienet xi ħaġa li damet biex ħadet bħalma ġara bil-karozzi tal-mejtin pereżempju, qabel kienu jħduhom biżwiemel biex imbagħad daħlet l-idea li jħduhom bil-karozza damet ħafna ma bdiet tiffunzjona. Pajjiżna għandna madwar 90 ċimiterju li wħud minnhom huma abbandonati fosthom dak tal-Kalkara. Bħala ċimiterju tal-Istat li huwa l-ċimiterju prinċipali huwa l-Addolorata, però mbagħad hawn ħafna ċimiterji żgħar li huma tal-knejjes, tal-parroċċi. Hemm minnhom li huma tal-gvern ukoll li ġew f'idej il-gvern bħal pereżempju dawk li huma tal-militar bħal dak tal-Imtarfa, ta' Brazzja, hemm ieħor in-naħa ta' San Ġiljan, in-naħa ta' Pembroke, jiġifieri dawk huma tal-gvern, però fil-maġġoranza ċimiterji żgħar huma kollha tal-parroċċi.